Fl-aħħar sigħat komplew jaslu f'idejn One News aktar messaġġi li ġew illikjati minn gruppi ta' WhatsApp tal-Partit Nazzjonalista. Din id-darba One News jista' jiżvela messaġġi li ġew illikjati mill-grupp Kapri Tweeters. Kif jixgħet l-isem tal-grupp, il-grupp jintuża minn dawk il-persuni qrib il-kap Nazzjonalista Delia sabiex ixerdu propaganda tal-kap. One News jista' jiżvela kif Julian Mikallef, persuna qrib Delia u wieħed mill-persuni li jmexxi l-grupp Kapri Tweeters, aċċat il-barra mill-grupp lill-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Thake. Thake hija persuna qrib ħafna tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Mikallef aċċat lil Thake il-barra mill-grupp fi żmien meta Thake ikkummenta dwar l-allegazzjonijiet fuq il-kap Nazzjonalista Delia. Thake kitbet li kap tajjeb b'integrità u b'awtorità morali joħroġ mix-xena b'rasu mollija u jaġixxi skont dak li jippritika. Qalet li nies preżuntużi qatt ma jarfu dan il-mument u jibqgħu għaddejjin b'arroganza, bil-konsegwenza l-istorja tqishom bħala insinifikanti. Dak li kitbet Thake oġob lid-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina li għamel like fuq il-post ta' Thake. Fil-fatt, f'messaġġ illikjat mill-grupp Kapri Tweeters, Klin Zammit, esponent nazzjonalist, għamel referenza għal-like ta' Carol Aquilina fuq il-post ta' Thake kontra Delia u għall-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista. In-nies li vera nħobbu l-partit bqajna nittamaw faqda li qatt mu ser isseħħ. Fost in-nies li għamlu like lis-Sinjura Thake hemm deputat stess, kiteb Klin Zammit, għaċċan li fil-Partit Nazzjonalista ikun hemm laqda u l-partit ma jibqax f'sitwazzjoni miżerja li jinsab fiha. Dak li kitbet Thake ġab reazzjoni wkoll ta' Justin Schembri, persuna qrib ta' Delia u li kontesta l-elezzjoni ġenerali tal-2018 mingħajr suċċess. F'messaġġ illikjat mill-grupp Kapri Tweeters, Schembri kellu kliem ta' twissija fil-konfront ta' nies bħal Thake li kkritikaw lil Delia. Fl-opinjoni tiegħi il-partit għandu jżomm rendikont ta' min qed jagħmel il-ħsara fuq is-social media. Importanti li ma narawx nies minn dawn jikkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista. Wissa Justin Schembri. Lil Justin Schembri wieġbu Pierre Portelli, esponent nazzjonalista, u b'ċiniżmu qallu jew jidħlu d-dar ċentrali bil-pompa u jikmandaw, b'referenza għal nies tal-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Dawn il-messaġġi mill-grupp Kapri Tweeters ikomplu jikkonfermaw il-firda u l-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista. Bin-nies mill-fazzjoni ta' Delia ma jarawx għajn man-nies mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ma jitilfux okkażjoni waħda biex jgħidu jaġixxu kontra xulxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.